L-MUMN ma tistax taċċetta aktar l-attitudni tal-management. Nurses li jaħdmu hawnhekk qed isofru minn nuqqas ta' vacation leave, minn nuqqas ta' study leave. Barra minn hekk l-istudju li sar li għandna ftehim li fuq bil-lejl ikun hemm ċertu swali koperti minn żewġ nurses mhux qed isir. Mal-ġurnata laqqas fejn dan suppost jgħid li jkunu 4 nurses fis-swali. Aħna mhux qed nistennew il-mirakli, mhux qed ngħidu l-swali kollha, imma l-inqas għandna nibdew niftehmu fuq numru ta' swali li jiżdied kull sena. Dan jidher li qed jaqfu dnej torox mingħand il-management, illum qed nibagħtu sinjal ċarbdu konferenza stampa jekk ma jkunx hemm rieda tajba li nsibu soluzzjonijiet li mhijom ikollha tirrikorri għal passi ulterjuri. Waqt nitolbu laqgħa mas-segretarju parlamentari għaliex mal-management tal-isptar maħniex qed naslu, għalhekk qed nkunu provajna revenues kollha, qed nitolbu laqgħa urġenti mal-Onorevoli Karwana biex flimkien nintaqgħu bil-għan li nsibu soluzzjonijiet. Fil-waqt li n-nurses barranin ġiet imposta fuqhom anke biqbil mill-MUMN li talmu l-Malti, għax ovvjament ir-residenti u l-anzjani hawnhekk ħafna minnhom jitkellmu bil-Malti. Il-carers ma jitkellmux bil-Malti, kemm tifhimhom bl-Ingliż u l-attitudni tagħhom kultant hija waħda li mhux aċċettabbli.